Strambi li mhumma strambi xejn. Istejjer strambi ta' Sara Susammudu huwa ktieb ta' Emanuel Mifsud illi ħareġ propju 20 sena ilu. Dak iż-żmien jiena kienet għandi 19-il sena. Dan il-ktieb huwa ġabra ta' stejjer u madwar nies komuni ħafna illi forsi mal-ewwel daqqatajn l-istejjer tagħhom forsi jidhru kemm xejn strambi, però mbagħad tinduna li fil-verità mhuma strambi xejn għaliex huma stejjer illi ħafna minna jisimgħu jiġru f'dawk ma nies li nafu fit-toroq ma nies li naħdmu magħhom. Huwa ktieb illi wara 20 sena xorta għadu ktieb b'saħħtu ħafna. Għalija u naħseb għal ħafna nies tal-ġenerazzjoni tiegħi dan kien ktieb illi fetaħ bibien u twieqi fuq modi ġodda ta' kif niksbu nesprimu ruħna fil-letteratura u kwalunkwe kitba bil-Malti. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.